Rigal b'differenza li ma jiswix flus, qotja ta' demm li tista' ssalva ħajja ta' persuna. Kien b'dan il-ħsieb li impjegati tal-kumpanija One Productions ħadu l-inizjattiva ġeneruża biex jagħtu d-demm b'risq pazjenti fil-bżonn. Nista' ngħidu għall-ewwel darba li ġejt nagħti d-demm tħajjart fuq l-inizjattiva tal-kumpanija u b'din l-inizjattiva naħseb li wasal iż-żmien li nkun imisli li nagħti rigal xieraq lil xi ħadd li żgur ikollu bżonn li minn żmien għal żmien ikollu bżonn id-demm, allura ħassejt li għandi niġi nagħti d-demm. L-emma xi ħaġa sabiħa, jiena għalija ġifieri ġej bżonn jien. Inkelli żewġ accidents, inġib bżonn il-mara, erba' snin ilu kellha accident ukoll, hija xi ħaġa li mhux għax tiġi bżonn inti, però sfortunatament meta ġej bżonn jien irrealizzajt kemm huwa importanti u kemm hu bżonn jus. U kemm hawn min ftit min jagħti d-demm. Ġifieri jalla forsi bl-eżempju tagħna finħajru erba' minni soħra. Kulħadd mistu jagħti d-demm. Da mhux affarijiet tistenna xi ħadd ħajjiġi għajlek biex tiġi tagħti, da jiena nħoss li huwa obbligu li biex inti tgħin il-xaħat ieħor tiġi tagħti d-demm għax mingħajr id-demm se tagħmel operazzjoni. L-inizjattiva tal-kumpanija One Productions kienet apprezzata mit-tmexxija tal-bank tad-demm li spiss jappella l-għajnuna biex tkun indirizzata l-problema ta' nuqqas ta' demm. Din hija avveniment importanti għalina meta jiġu na gruppi minn kull tip ta' organizzazzjoni. Kulħadd jaf li għandna nuqqas u qegħdin nagħmlu minn kollox biex inżidu il-numru ta' donaturi u importanti ħafna li jkollna inizjattivi minn organizzazzjonijiet bħal dawn. L-inizjattiva kellha lan biex il-Ħaddiema jinkoragixxu lil ħadd ieħor jagħmel l-istess. L-eżempju jkaxkar, aħna nagħmlu ħafna promozzjonijiet fil-programmi tagħna. Però l-eżempju huwa l-aqwa ħaġa, aħna qegħdin dejjem biex ninkoraġixxu n-nies meta wieħed jirrealizza l-importanza, l-urġenza li dejjem hawn nuqqas ta' demm u billi tagħti d-demm tkun qed issalva ħajja ta' ħadd ieħor ma tistax ma tiġix.